Nselmilkom u nilqakom għal dan il-podcast Evanġeliku imbierek min jisma' fejn flimkien mal-mistedna tagħna niddiskutu il-Kristjaneżmu u l-ħajja Kristjana. Illum se niddiskutu tema meta nitolbu flimkien, l-importanza tat-talb flimkien kif ukoll f'kongregazzjoni. Pastor Paul, Mitzi, Joseph Farrugia nilqakom għal darb'oħra li dejjem taċċettaw l-istadina tagħna u tiġu dejjem tal-muna. Ħan niddiskutu daqsxejn fuq it-talb illum. X'importanza immissu jkollha l-laqgħa tat-talb għall-Kristjan? Tajjeb jien, qabel ma nwieġbek l-importanza tal-laqgħa tat-talb għall-Kristjan, naħseb jiena nagħmlu pass lura ħanajtek u ngħidu x'importanza għandu jkollhom li titlob ma' xi ħadd ieħor bħala Kristjan. Għax qed nirreferi? Qed nirreferi għal talb pereżempju bejn ir-raġel u mara miżewġin flimkien. Fil-għodu qabel jitilqu għax-xogħol jew fil-għaxija qabel jorqdu. Mit-talb tal-ġenituri ta' tnejn li huma jew wieħed minnhom ma' wliedhom fil-bidu tal-ġurnata waqt l-ikel jew f'mumenti oħrajn. Talb pereżempju ta' imgħallem mal-kollegi tiegħu. X'importanza għandhom fil-ħajja tagħna dawn il-mumenti ta' talb. Mhix qed ngħid illi isma' nimponu jew nisfurzaw l-uliedna jew iż-żwieġna nisa tagħna biex jitolbu magħna, però jekk għandna l-opportunità kemm qegħdin nitolbu flimkien għaliex din xi ħaġa importantissima fil-ħajja tal-Kristjan. Mhux qed nitkellmu dwar nies li ma jridux jafu balla, ma nies li huma u qisu lilhom infushom bħala dixxipli ta' Ġesu. Allura tajjeb li nibdew nagħmlu din riflessjoni kemm qed nagħtu importanza fil-ħajja tagħna għat-talb ma' xi ħadd ieħor. Infatti ħanaqbel miegħek. Aħna l-affarijiet importanti u sinifikanti fil-ħajja inħobbu nagħmluhom ma' ħadd ieħor. Alla ħalaqna bħala ħlejja komunitarji. Ġifieri li rridu ngħixu flimkien. Issa f'unit żgħir bħal familja, unit ikbar bħal knisja, unit jerġa' ikbar bħal huwa pajjiż. Aħna ċittadini ta' pajjiżna. Biex intik eżempju, illi tiekol pizza waħdek id-dar jew maħbiebek l-istess valur nitruttiv fiha, vera? L-istess. Però kemm differenti tikollha maħbiebek mill-id-dar waħdek, vera? Jew anke meta ssifer. Differenza s-sifer waħdek u s-sifer ma' xi ħadd li qiegħed igawdi dik l-esperjenza miegħek u l-istess ħaġa t-talb. Taqsamha hu fl-istess ħin. Eżatt, x'importanza għandu jkollha biex niġi għall-mistoqsija tiegħek. Il-laqgħa ta' talb issa. Ġifieri dik il-laqgħa fejn inti bħala Kristjan tingħaqad ma' Kristjani oħra għall-laqgħa speċifika tat-talb. Importanza ċentrali. Mhix periferali, mhix fuq barra imma fil-qalba. Mill-laqgħa ta' talb għandha tkun ħanajtek il-magna l-engine room ta' kull ġema, ta' kull kongregazzjoni. U jekk trid tkejjel il-ħajja ta' ġema ta' knisja, il-pols tagħha jitkejjel fil-laqgħa ta' talb. Jiġifieri ħan ninterrupittikka, knejjes evanġeliċi li m'għandhomx laqgħa tat-talb. U din hija xi ħaġa ħasra. Hija ħasra, hija nuqqas kbir, qed jikkonċentraw fuq affarijiet oħra u m'għandhomx il-ħaġa li hija essenzjali u indispensabbli. Ġesu meta kwota Iżajja qal, dar tissejjaħ dar tat-talb. Mhux dar tal-predikazzjoni, importanti kemm hu l-predikazzjoni, mhux dar tal-evanġeliżmu, importanti kemm huwa l-evanġeliżmu, mhux dar tal-mimi u tal-pantomimi u tal-divertiment. Dari u qed jirreferi ukoll għall-Knisja tissejjaħ dar tat-talb. Jiġifieri ma ninsewx ukoll li l-Knisja twildet waqt laqgħa ta' talb. Nhar Pentekoste ġifieri mid-disċipli miġburin qed jitolbu u l-Ispiritu Santu biex ngħidu hekk iwellet mill-Knisja. Ġifieri u żgur ċentrali. Il-laqgħa ta' talb hija ċentrali għall-Kristjan u għall-Knisja Kristjana. Fuq li kont qed tajt Pastor Paul fil-fatt hija tal-iskantament li ma jsirx talb għax mifruxa mal-Iskrittura kollha u anke hemm enfasi qawwija fuq ħaġa. Sewwa, allura mhux biżżejjed jekk persuna titlob fil-privat id-dar weħeda. Hemm bżonn ukoll li titlob mal-oħrajn? Dinha spiss nitkellmu ma' nies u spiss jgħidulek isma' jiena nitlob waħdi id-dar mhux biżżejjed. Ħanqod ninqala nerġa' matul il-ġimgħa. Kien biżżejjed għall-ewwel dixxipli li jitolbu waħedhom id-dar meta naqraw l-atti tal-appost ma' speċjali, hemmhekk għandna il-blueprint, il-pattern tal-Knisja. Staqsir mistoqsija, kien biżżejjed għalihom? Ma kienx. Atti wieħed
Dawn kollha kienu jiddedikaw lilhom infushom għat-talb. U anke fatti tnej jiddedikaw lilhom infushom għat-talim tal-Apostli u għat-talb. Iddedikaw, impenjaw ruhom b'ċertu serjetà għat-talb. Iġifieri le. Jalla kull min jgħidilna hekk, jalla jkun jitlob waħdu kuljum. Però mhux biżejjed, għax again aħna Alla meta sejħinna ma sejħinniex u ħallina vakum waħedna, daħħalna familja. Adottana bħala membri familja ma' individwi oħra, aħwa, irġiel u nisa oħra. Ġifieri aħna rridu nħarsu lejn nfusna bħala membri f'dil familja. U kif kienu jgħidu wkoll qabel, a family that prays together stays together. Ġifieri din x'inhija? Hija kien parti minn familja, għandek bżonn tingħaqad mal-familja forsi waqt il-ħin tal-ikel, ma b'mod speċjali biex titlob flimkien. Il-Knisja l-istess mhuwiex biżejjed tinqata' waħdek, għax int membru ta' ġisem. Mela allura anke f'dan l-aspett. Le, mhux biżejjed, għandek bżonn kull dixxiplu Kristjan għandu bżonn regolarment jissieħeb maħutu biex jitlob. Waqt laqgħat apposta għat-talb. Aħna llum rridu nsiru konsapevoli ħafna li din ngħixu f'ġenerazzjoni fejn hemm ċerta individwaliżmu estrem. Kulħadd jaħseb li jista' jfendi għalih waħdu qed m'għandu bżonn il-ħadd. Ovvjament l-avvanzi teknoloġiċi u tal-kompjuter dan kważi għamluna hekk, però rridu nirreżistu dik il-tentazzjoni li jiena nista' ngħix il-ħajja Kristjana waħdi. Le, aħna msejħin ġo familja, il-familja tagħna. U anke bniedem forsi għadu jersaq l-elmu li għadu bidu jisma' xi ħadd ieħor jitlob, tgħinu jitlob, anke forsi jitgħallem ukoll huwa affarijiet. X'qed tifhmu meta tgħidu laqgħat talb? Fiex tikkonsisti u x'isir eżattament? Talb. Stennejta. Imma ngħiduha biċċar, però veru, għax kultant ċertu prayer meetings isir wisq affarijiet oħra barra prayer. Jiġifieri il-laqa speċifika talb għandu jisir talb. Iwa kultant jista' jinqasam xi ħsieb qasir, però m'għandix isir priedka pereżempju. Priedka ta' 3 kwarti u mbagħad kwarta nitolbu waqt il-prayer meeting kif nifhmu aħna. Qed tifhem għax forsi mbagħad kulħadd ikollu metodi differenti, però talb. U meta tngħidu x'isir huwa jsir il-forum differenti ta' talb. Jiġifieri waqt il-laqgħa ta' talb isir ħin ta' qima. Fejn aħna niġu konxi ta' qdusija ta' Alla u nqimuha l-minu għal dak li hu. Imbagħad ukoll ikonna mumenti fejn aħna nġiru konxi ta' min aħna. Allura ħin ta' sqarrija ta' dnub. Ekkun fejn fallejna. Ta' ndiema. Żgur li tkun hemm post ta' ringrazzjament. Ringrazzjament lil Alla ħafna barkiet temporali u spiritwali li ta' kuljum iberikna bihom. Hemm ħin għas-suppliki. Jiġifieri għat-talb u għall-bżonnijiet tagħna. Jien għandi bżonn għalija immur fil-laqgħa ta' talb u r-res quddiem Alla u għall-interċessjoni. Meta jiena ninaqgħad maħuti u r-res quddiem it-tron tal-grazzi dawk il-bżonnijiet għal ħadd ieħor. Ma nibqax iffokat fuqi. Ukoll waqt il-ħin ta' talb jista' jsir ħin u talb għad-dedikazzjoni. Kemm għandna bżonn niddedikaw ħajjitna mill-ġdid. Jiġifieri bażikament il-kontenut li jsir huwa dana. Sintendi waqt il-ħin ta' talb għanna bżon ċertu affarijiet li jkunu preżenti, għanna bżon ikun hemm bilanċ bejn dawn l-affarijiet. Tifhimni anke hemmhekk ma rridux nisbilanċjaw, jekk għandek sija, u mhux tagħmel 3 kwarti jew iktar tifħi ringrazzjament biss. U titraskura interċessjoni. Aspetti oħra tat-talb, bilanċ sabiħ, bilanċ naturali, għandu bżonn ikun hemm l-ordni kemm importanti din. L-ispirtu tal-Alla huwa spirtu tal-ordni. U mhux tad-diżordni. Kemna jiddispjaċina meta naraw ċertu diżordni. Alla jridna anke nitolbu b'ċertu ordni. Ma jfissirx illi t-talb tagħna jkun riġidu, jkun formali. Le, għax irridu ngħidu wkoll li t-talb tagħna jrid ikun talb immexxi mill-ispirtu. Imma ma jfissirx li immexxi mill-ispirtu huwa diżorganizzat fiex li kif jgħidilna l-Apostlu fil-Korinti jekk idħol xi ħadd jgħid daw imġienen. Le. Fil-ġabra, fil-devozzjoni. Ġifieri, bażikament din li jsir waqt il-laqgħa. Din fil-preżenza ta' Alla, u allura dak is-sens ta' qima u reverenza lejh ma jistgħux jonqsu. Aħna kif taf inti jien, aħna għandna laqgħa tat-talb fil-ġimgħa. Il-ġimgħa.
U nibdew banja, imbagħad segwita minn ħsieb qasir meditattiv, anke forsi nfakru ċertu affarijiet biex il-laqgħa tat-talb tola fil-kwalità tagħha, u mbagħad fl-aħħar nagħlqu banja oħra biex nesprimu il-ferħ u l-gratitudni tagħna lill-Alla. Tajjeb. Allora, x'inhuma l-għan prinċipali tat-talb flimkien? Primarjament li Alla jingħata tal-glorja. Anke hawnhekk ma rridx nibdew bina nfusna, dejjem nibdew fil-bidu Alla. Ġifieri l-għan li qed nintaqgħu nitolbu kemm tifħir, kemm supplik dejjem biex Alla jingħata l-glorja. Ġifieri u l-għan huwa biex inqimuh. Bażikament inqimuh nirringrazzjaw kif għadna. Ir-resqu l-bżonnijiet tagħna dan huwa m'hemm xi għanijiet moħbija u misterjużi, sempliċi qed nersqu fil-preżenza ta' Alla u li qed jersqu għand missierhom, jirringrazzjawh, jersqu l-bżonnijiet tagħhom, jitolbu ħlajnuna, sitwazzjonijiet għal persuni oħrajn, però tant bżonn juża. Dan u da kollu biex Alla wkoll jingħata l-glorja. Għaliex? Għaliex meta aħna qed nersqu li Alla biex nitolbu ukoll qed nuruh ċertu fiduċja. Qed nuruh li aħna għandna bżonnu, li aħna ma ngħaddux minn ajru. Din insewa kultant, il-bnedem li ma jitlobx faħar mill-aħħar x'qed jgħidu l-Alla. Jien ngħaddi, jien nkampa waħda. Ejju mbagħad meta ssib ruħu f'xi sitwazzjoni mala jiġri għand Alla, imma aħna din mhux noqogħdu nistennew għall-kriżi biex nitlob le. Aħna regolarment narfu li aħna għandna bżonnu lill-Alla u bekk qed nonorawh. Xi ħadd infatti nsejt minn kien jgħid illi it-talb huwa dik l-attività apparentament inutli li tagħmel l-attivitajiet l-oħra kollha utli. Mingħajr it-talb aħna qegħdin nersqu lejh għax nafu li aħna poveri, aħna fina nfusna tal-laba, m'għandna xejn. Però minħabba Ġesu Kristu, il-qasis il-kbir tagħna li fetħinna mogħdija, fetħinna triqa tagħna aċċess dirett u liberu qudiem il-preżenza ta' Alla, il-Bibbja tgħidilna mela ħanersqu bla biża' lejn it-tron tal-grazzja biex naqalgħu ħniena u insibu grazzja ta' għajnuna fil-bżonnijiet tagħna. Il-bżonnijiet tagħna huma kontinwi. Daqskemm jiena rrid nieħu nnifs kull sekonda, daqshekk ieħor il-bżonnijiet jiena niddependi fuq Alla li ħalaqni. Sewwa. Hemm xi benefiċċji gwadan li nirċievu waqt il-laqgħa tat-talb komunitarju? Assolutament hemm ħafna. Ftit ta' żmien ilu għamilna laqgħat sħaħ u waħda minnhom kienet propju fuq x'benefiċċji u gwadan aħna nirċievu bħala individwi wkoll meta nattendu u nipparteċipaw fil-laqgħa ta' talb. Nistgħu nsemmu pereżempju li nkun inkoraġġit jien mit-talb ta' ħaddieħor. Li nisma' ħaddieħor jitlob jien ħankun inkoraġġit. Ħanara r-realtà kif inhi anke fil-ħajja tal-oħrajn. Jaqadna fl-imkien, semmejniha din. Kemm ngħidu li bħala knisja, bħala komunità rridu nkunu maqudin. It-talb fl-imkien jaqadna. U jaqadna fl-imkien għax jagħmilna umli. Jagħmilna umli. Fejn hemm il-gburija u l-arroganza u dik ir-ras merfuqa, anke fejn kulħadd trid tkun prominenti, hemmhekk ħadd inżerha l-firda żgur. Bit-talb tagħna qegħdin ngħidu aħna l-koll kemm aħna aħwa li qegħdin niltaqgħu mal-missier etern tagħna. Ma ninsewx ukoll u din naraw anke f'diversi postijiet flatti illi waqt il-laqgħa ta' talb nirċievu l-qawwa. Kemm aħna ngħaddu minn żmien diffiċli u ngħidu mhix ħajrnexxieli, hemm huwa post wieħed minn postijiet fejn inti tmur u Alla ħajtik il-qawwa biex pereżempju teleb it-tentazzjoni. Ħajtik direzzjoni, nirċievu direzzjoni kultant minn xulxin u minn xi talba ta' ħaddieħor. Ħafna benefiċċji u ħasra lina, gwajja lina li ma nibbenefikawx u ma ngawdux minn dal-benefiċċji li Alla ħatar li ngawduhom fil-laqgħa ta' talbi li noqgħod id-dar. Dejjem kapriċċjożament. Huwa fatt li aħna nippruvaw naqsmu l-ferħ tagħna fi Kristu ma' ħaddieħor u ngħaddulhom l-Evanġelju biex jewqgħu bit-tama illi jarfu l-eċċellenza ta' Ġesu Kristu u bindiema iduru lejh ħalli jsibu il-maħfra tagħhom fih.
Ovvjament, dana jinvolvi ċerta konvinzjoni fl-individu li huwa midneb u jeħtieġ urġentament li jdu l-Kristu. Dana xogħol, dan tentattivi nagħmluhom nippruvaw nilħqu lil-ħbiebna il-poplu Malti prattikament. Però nafu illi bil-ħila tagħna mhux ħanaslu. Bil-ħila tagħna, bil-blalmu kollu tagħna se nkunu qegħdin nasqu fl-ilma. U allura bit-talb tagħna qegħdin nappellaw il-Alla biex ibirek dal-isforzi tagħna. Biex naraw il-Knisja tiegħu tikber, tissaħħaħ u tiżdied anke f'pajjiżna. U meta naraw ir-riżultat ukoll, meta naraw it-tweġibiet tal-talb tagħna, nerġgħu ngħid nibqgħu umli u ngħidu ara mhux għax jien kapaċi, Alla sema talbna. Qalbna setfu bil-ringrazzjament u dejjem il-glorja tingħata lilu. Għax jekk ma nixed nitolbu ħafna drabi mbagħad neħdu l-glorja aħna. Arga maħna tajbina ra x'għamilna u ninsew. Meta inti titlob regolarment, hemm mbagħad Alla jwieġeb dik it-talba mingħajr ma trid ħadd tmur u ħatajdlu grazzi mulej. U tgħidx kemm il-fidi tiegħek tissaħħaħ għax benefiċċju ieħor huwa dak. Il-fidi tagħna kemm ngħidu aħna m'għandniex fidi hemm bżonn insaħħuha, mur il-laqgħa talb, itlob u tisma' nies jirringrazzjaw l-Alla li sema t-talba tagħhom, x'ħaj jiġrilek. Fidi tiegħek ħadd issaħħaħ, tkun inkoraġġit, ħadd tkompli titlob talba li forsi kont taqta' qalbek li tibqa' titloba wara xahar, xarej, sentej jew iktar. U jaf jitlob xi ħadd u jkollha qatlek xi problema li tista' tkun għaddej minn. Ukoll dawn affarijiet hemm ħafna benefiċċji, ħafna. So, l-parteċipazzjoni huma gwadan u t-talb effettiv il-għala xi wħud xorta waħda ma jattendux. Jew rari ħanajdu hekk jattendu. Dina ngħidu aħna għaliex. Għaliex persuna meta taf jew suppost ġiet konxa li tant hemm gwadan u benefiċċju fil-laqgħa talb, għaliex tibqa' d-dar. Mela l-ewwel net nistgħu ngħidu hemm raġunijiet validi sewwa. Jiġifieri hemm min għandu raġuni mara bit-tarbija żgħira u b'xi tliet tfal. Li jiftehmu. Fimt raġel li għandu xift li ma jistax jiġi mart. Fejt raġunati hu. Bħalma hemm raġunijiet validi mbagħad hemm l-iskużi wkoll. Sew hemm raġunijiet li mhumiex validi u l-bniedem iġib skużi nintaqgħu magħhom dawn ma rridux naħarbu minnha. Imbagħad hemm ukoll diffikultajiet. Fimt li bniedem jintaqa' ma' diffikultà u ċertu ostakoli li naf jekk inti Kristjan inti u żewġek jew martek mhix u tista' tagħmilek ostaklu, diffikultà. U inti ma tkunx għaqli jekk tiddilja ma' diffikultà b'mod ħażin. Hemm fixkil leġitu taf inti li bniedem iżommu lura. Hemm tfixkil ieħor jiġifieri li dak li jkun fi sitwazzjoni tal-ħajja tiegħu iżommu lura. Però mbagħad ukoll hemm aljenazzjonijiet. Kemm nintaqgħu ma' nies illi jgħidlek m'għandix ħin niġi imma mbagħad għaliex. Għax qiegħed aljenat forsi b'xogħol żejjed jew b'xi passatemp b'xi ħaġa oħra. Jiġibu qabel. Mela allura fimt hemm dawn l-aljenazzjonijiet illi wkoll iżommuna jfixkluna milli nattendu. Ukoll bniedem mhux kapaċi jagħmel skeda tal-ħin tiegħu. Pereżempju kemm jekk inti tippjana minn qabel, inti taf, għandek il-ġimma ħafna nies nippjanaw aħna naf li filgħodu ħanqu max-xogħol, imbagħad ippjanaw jekk hemm laqgħa ta' talb regolari kull ġimgħa, jew nhar ta' erba', nhar ta' tnejn, nhar ta' ġimgħa f'dak il-ħin, inti għajdina bħal ippjana l-ħin tiegħi dik is-siegħa jew kemm hi għal laqgħa ta' talb. Jekk ma tagħmilx hekk, tibqa' ċerti li ħadd tħassibx tagħmel ħajnqallek xi ħaġa, fimt jiġri ħasra. Kultant nitilfu l-barkiet. Wankas kultant. U koll, dik għadna taf inti las u l-apatija. U fil-fatt, waħda mir-raġunijiet, naħseb dintqajna magħha ħafna Paul ukoll hija il-medjokrita u bniedem jibda jmur lura spiritwalment l-ewwel ħaġa li jaqta' it-talb personali u t-talb tal-ġemma. Sinjal wieħed mis-sintomi li inti jekk inti mullet minn ġdid u rċevejt il-ħajja spiritwali kemm sinjal li jurik li bdejt sejjer lura huwa li bdejt taqta' rigress spiritwali u bdejt taqta' l-ħin ta' talb personali u l-ħin ta' talb mal-ġemma. Ħaġa ġib l-oħra. Biex qed ngħidu issa li kull min ma jattendix il-laqgħa ta' talb allura le ovvjament. Mhux hekk kif attenti jekk ikun hemm raġuni. Fimt, eżatt, però fil-każ ta' ċertu persuni tajjeb tieqaf u tgħid għalfejn min ixi temmur għax jista' jkun min tixed tmur għax sejjer lura spiritwalment.
Eżatt, il-fjamma. Għala xi wħud jattendu isibuha diffiċli jitolbu pubblikament. Dik ir-restrizzjoni qishom insomma. Mela din hija realtà. Mhux hekk m'għandniex ngħidu xi ħaġa barra minn hawn. Għax kultant in-nies dina meta tsemmilhom jgħidulek kif issib diffikultà titlob, forsi int ma ssibx diffikultà minn individwi illi jixtiequ jitolbu mal-oħrajn ma jsibuha diffiċli. Nammettu. Tihom iċ-ċans u jidraw ukoll l-ambjent. Ikun forsi daqsxejn iżommu lura forsi bil-mistħija, riservati, ġifi anke fil-ħajja tagħhom ta' kuljum ma tantx iħobbu jitkellmu. Ovvja tistennija minnha, però xi ħaġa li normalment tiġri hija li dak li jkun li forsi qatt ma ħaseb li jista' jitlob fil-ġemma b'vuċi jinstema, eventwalment jibda jitlob. Il-mulej mexxina l-qoddim aħna nemnu li l-mulej mhux ħallina fuq skaluna baxxa, tifhem li kapaċi maturana fil-fidi tagħna. U eżatt, u dal qed jgħid Paul, ġifieri tajjeb li jien nistaqsi lil nifsi jekk jiena wieħed minn dawk li attendi l-laqgħa. Sewwa, u qed insiba diffiċli nitlob, għaliex ninsiba jien diffiċli. Għax hemm raġunijiet, nistgħu nsemmu pereżempju hawn min iqabbel ilu nnifsu mal-oħrajn. Mela jisma' xi ħadd jitlob dak it-talb, forsi elevat, tajjeb. Iqabbel ilu nnifsu jgħid qatt ma nista' nitlob hekk, mela titlobx. Titfgħu lura. Fim ġifieri waħda mir-raġunijiet din l-istija semmejnija. Pereżempju, intimidat. M'għandekx għalfejn, fimt imma dana jekk ma jirraġunahiex din jgħid qatt ma nista' nitlob hekk. Imbagħad hemm ukoll min ma jitlobx għax ikun taħt ħtija ta' dnub. Mela qabel ma ġejt hemmhekk kellek argument id-dar u żbaljajt u dnibt u kont goff ma' martek u ġejt hemmhekk biex titlob. Jekk ma titgħallimx kif titlob maħfra lil Alla fl-immedjat, għax għandek ħtija ta' dnub, ħtija ta' dnub mhux misqar u m'għandimx minnu ħajżommok, għam tix ħaditlob. Pereżempju wkoll hawn min tiskanta jgħidlek ma nitlobx għax il-mottiv tiegħi mhux tajjeb, jibdi jaħseb ħa nitlob imma nitlob mottiv ħażin. Aħjar titlob mottiv mhux perfett billi ma titlob xejn. Issa ma niftihemx ħażin. Għax għaftot tistenni li kollok il-mottiv perfett jew tkun tasal fi stat ta' spiritwalità perfetta. Qatt mitħa tasal, ibda fejn inti. Tifhem jekk taħdem għal mottiv tajjeb, aħdem. Imma ġifieri dawn u affarijiet oħrajn nistgħu nelbuhom. U jmissna nelbuhom għax mhumiex affarijiet ta' barra minn hawn. U naħseb anke minn forsi jisibha diffiċli forsi qatt ma talab tul il-ħajja Kristjana tiegħu anke jibda sempliċement talba qasira. U mhux hekk, baby steps. Meta l-Ispiritu tal-Alla jwellidna mill-ġdid inkunu trabju. U tarbija x'taf tagħmel tibki. Tibki. Imbagħad tibdew wara ċertu żmien tibda tgħid l-ewwel kelma, it-tieni kelma u titlaq minn hemm. Nibdew nimmaturaw bil-mod il-mod. U laqas nippretendu minn xulxin għax jiena mimxejt b'ritmu maġġel u mill-ewwel bdejt nitla'. Le, inti għandek il-personalità tiegħek u ħadd ieħor għandu l-personalità tiegħu. Aħna magħrufin għalkemm kapaċi nilqgħu l-xulxin, naċċettaw il-xulxin kif aħna bħalma Kristu laqalilna. U nimxu minn dik il-premessa. Eżatt. Tajbax fil-fatt hawn min isu naħseb waħda mill-ikbar problemi li nara kultant jien personali f'ċerta Kristjani jibqgħu lura x'jibżgħu forsi minn xi affarijiet jew għax mhux qed nitlob tajjeb. M'għandniex għalfejn. Bejnietna għandna jkun hemm din l-ispiritu ta' aċċettazzjoni. Mhux hekk mhux aħwa mbagħad. Hija fraternità u bejn mhux hekk aħwa bejnietna. Eżatt. Kull tip ta' tal-permess waqt laqa bħal dawn hemm xi talb li rridu nevitaw naħseb importanti di. Mela, kif konnet ngħidu, rridu nitalmu nitolbu u nitolbu sew, nitolbu tajjeb. Fimt? U hemm ċertu talb, pereżempju, dak it-talb twil, fimt? U ripetittiv, isek titlaq minna u biex tasalaw, iddur 3 darbiet dawra, menti tista' tmur dirett. Talb vag, pereżempju, birik namulej, ma Anna l-Marija mhux talba vaga, m'għandhomx imbit. Eżatt, xi ħaġa speċifika. Iġvi talb vag nevitawh l-użu tal-isem tal-Alla. Bla d-doċ kemm narawha dina minflok tagħmel virgola, koma tuża mulej jew missier qaddis, fimt? L-isem tal-Alla għandna nuru rispett, mhux nitolbok mulej biex int mulej
tejni mulej. Kważi temmek kelma mulej M'għandux U pawza aħseb se tgħid, m'għandux ikun u esprimih bl-aħjar mod possibbli. So, Skont l-abbilta tiegħek. M'għandniex nipritkaw waqt talba kemm issiba Dik dik żball korreġi. Dik żball u komuni. titlef l-attenzjoni ta' minn qed jisma' naħseb. Le, ma għaw individwi ngħidu b'ċertu afsa ta' qalb illi minflok jitolbu jipritkaw l-oħrajn. Allura għandek ħafna referenzi mill-iskrittura, jew jikkoreġu, kun jaf xi sitwazzjoni u jikkoreġilek il xi ħadd waqt talba. Kemm m'għandniex nagħmlu hawn, nistgħu nagħmlu lista twila. Pereżempju, aħna ma naħsibx issir fil-knejjes evanġeliċi imma ssir postijiet oħra talba għall-mejtin. Pereżempju m'għandniex nitolbu għall-mejtin. Il-mejtin jekk qegħdin l-infern żgur talb tagħna mhux ħajjejnhom. U jekk qegħdin il-ġenna m'għandhom bżonnu it-talb tagħna. Ġifieri hemm ħafna tip ta' talb illi mhuwiex postu waqt laqgħa talb. Again, nikkoreġu xulxin bl-imħabba jekk xi ħadd jiżbalja u nitalmu minn xulxin. Kif nista' nitgħallem nitlob? Għandkom xi tips? Forsi xi ħadd tistaħa, anke titriggerja. Kif titgħallem isuq ir-rota? Billi titla' fuq ir-rota U tibda taqdef. jekk trid titgħallem titlob. Ma ħataqa kemm il-darba biex titgħallimha ħataqa kemm il-darba. Importanti terġa' tqu. U tingref u tinbarax, imma bil-mod il-mod ku qed titgħallimha. Jekk trid titgħallem titlob, ibda jitlob u għadnija baby steps. Tippruvax titlob talba ta' 5 minuti. Għajt jien ħarressaq talba sentenza waħda l-ħaġa waħda. U bda minn hemm. Imbagħad ħadd mexxi skont kif l-ispirtu emexxik, però dik waħda mill-affarijiet ibdi titlob u titgħallem titlob billi wkoll tisma' l-ħadd ieħor. Titgħallem. Mhux li timita ta' isek taf inti pappagall le. Imma ara kif qed jitlob ħuk, ara kif qed titlob oħtok. Ma din l-istess ħaġa bħal jien qed nitgħallem insajjar. Irrid nkun fil-ċina ma' kok li kapaċi jsajjar u anke qed nosservaħu nara x'qed jagħmel qed nitgħallem. L-istess ħaġa kif nitgħallem minn Pitter, irid nkun ma' nies li kapaċi jpitru. Ġifieri tal-għalliem wara kollox. Fid-dimensjoni spirituali ħan nitgħallem nitlob billi nkun ma' nies li nitlob. Hekk ġara lili u hekk ġara lili. U għajnuna kbir oħra, ma nistgħux ma nsemmuhiex. Itgħallem itlob mit-talb li hemm fl-iskrittura. Għandek ktib tat-talb, ktib tas-salmi. Żgur. Itgħallem itlob minn kif talab David, Asaf. Itgħallem kif kien jitlob l-Apostlu Pawlu, għandek talbit tiegħu rekordjati. U joruk għal xi jitolbu fl-istess ukoll. Itlob minn hemmhekk. Mod tajjeb kif titlob huwa Alla tagħna l-wedi tiegħu. Tifhem? Għanidwek fakru f'dik il-weda li tak. Tifhem? U sarrafa f'talba. Għandik eżempju. L-ewwel Ġwanni kapitlu 1 vers 9. Jekk nistqarru d-nubietna u Alla fidilu ġost biex jaffinna d-nubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Meta jiena offendejt l-Alla, ħasan ersaq le mulej, int wetna illi jekk aħna nistqarru u nammettu quddiemek il-ħtijiet tagħna. Int min tista' toqgħod lura milli tnaddafna. U għal daqstant niġi għandek bil-konfidenza fġieħ Kristu ibnek biex tnaddafni minn ħtijieti. Iġġeddidni fl-ispirtu tiegħi biex nibda nkompli naqdik bil-fedeltà u s-sinċerità kollha. U dik talba li Alla jismaħħa żgur. Żgur, hija mibnija fuq il-weda tiegħu. Żgur. Hija weda li ssib liva u l-amment tagħha fi Kristu bħal wedi l-oħra kollha. U allura kemm faċilment nistgħu allura insiru rikki fit-talb, inti għalfejn taħseb li t-talb repetittiv daħal fil-Knisja. Dejjem titlob l-istess talba ripetuta. Għax in-nies ma għalmuhomx jitolbu. Imma jekk għandek imqar il-ktib tas-Salmi. Tifhem, kif jitlob David fil-ferħ tiegħu, fin-niket tiegħu, Asaf, Mosè, Salamon, għandek dawn in-nies illi urewna kif nistgħu navviċinaw il-Alla bil-konfidenza imma wkoll fil-biża tiegħu, tifhem, u konfidenti illi iva. La darba huwa il-Salvatur ħaj tagħna u jistedinna mmor fih danu aħna se nagħmlu propjament hekk. Eżatti. X'attitudni għandu jkollna meta nitolbu flimkien? Fost affarijiet oħra dak li għadu kemm qal Paul, però ċertament ħaġa li nnutaw m'għandix ikollna attitudni ta' arroganza. Kemm nintaqa' ma' Kristjani li jitolbu b'dik l-arroganza, li jiddomandaw lil Alla.
Min għalihom qegħdin jitolbu xi talba ta' fidi, però hija talba ta' arroganza. Qudiem Alla ma nistgħux nersqu b'dik l-arroganza. Daqskemm tifel ma jistax jersaq qudiem missieru jgħidlu għatini, ġifieri dik għaleh. Ġiblu l-ewwel fl-istess. Ġifieri konna attitudni ta' umiltà, dipendenza fuq l-Ispiritu Santu li jmexxina, fidi, sottomissjoni u perseveranza. Dawn huma l-attitudnijiet nippersevera u nibqa' nitlob. Nirringrazzjakom, kienet illustrattiva ħafna, kienet hemm ta' direzzjoni anke min forsi tisib xi diffikultajiet li ma jaqtax qalbu u jipprova. Nirringrazzjakom Pastor Paul, Joseph, nirringrazzjakom ta' dan il-talim vera siwi. Nirringrazzjakom is-semmija wkoll minn naħa tiegħi Ian, nirringrazzjakom ħafna għal dan il-podcast Inbirek min jisma'. Grazzi ħafna u dejjem itolbu l-Kristu għax hu triq is-sewwa l-verità. Saħħa.